L-ebda ħaddim tal-Grupp Alberta ma tilef xogħlu. Dan grazzi wkoll għall-iskemi ta' għajnuna li tal-Gvern lin-negozji minħabba l-effett tal-pandemija fuq l-operat tagħhom. Iddikjarat dan id-direttur tal-Grupp Alberta Liz Barbarosant fi żjara li għamel il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fl-uffiċini tal-Grupp f'Birkirkara. Fi ħdan Alberta Group hemm 3 kumpanniji li ħadmu ma' 350 ruħ. F'dawn ix-xarejn u nofs, Barbarosant spjegat kif il-ħaddiema bdew jaħdmu mid-dar u l-iskema tat-teleworking se tibqa' titħaddem. Però ħabba l-miżuri li ħabbar il-Gvern, aħna nistgħu nkomplu nżommu l-impjegati tagħna. L-affarijiet ta' teleworking li kien ħabbar il-Gvern ukoll aħna ħanibqgħu ninforzawhom għax inħossu li ħadmet u nemmnu li nistgħu nkomplu għaddejjin biha din u ngħinu lill-ambjent, it-traffiku, innaqsu l-ħela ta' ħin. U jekk Alla jrid inkomplu għaddejjin. Id-direttur tal-Grupp Alberta esprimiet is-sodisfazzjon għal pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro. Jiena naħseb li kien importanti li fi-żmien li qegħdin fih issa li l-pjanijiet tħabbru issa u anke mhux stennejna sa Ottubru biex ħabbarna ċertu affarijiet. Importanti li nagħtu kuraġġ lill-businessmen, nagħtu kuraġġ lin-nies kollha li ġew milquta minna din is-sitwazzjoni biex hekk flimkien bħala pajjiż nimxu l-qudiem. Il-Ministru Silvio Xkembri faħħar it-tmexxija u l-ħaddiema tal-Alberta Group għall-impenn tagħhom. Qal li minn sħarix li sar mill-Kamra tal-Kummerċ ħareġ li 3/4 tan-negozji li pparteċipaw f'webinari li sar kienu sodisfatti bil-pjan ekonomiku li ħabbar il-Gvern. U grazzi għal miżuri li ħabbarna nhar it-tnejn li għadda, ħankun qed naraw li nkomplu nsostnuhom fosthom li naraw li kumpaniji oħra wkoll ħarsu lejn l-esportazzjoni b'iskemi li għamilna ta' promozzjoni ta' għajnuna u ta' export guarantee. Għandek imbagħad miżuri oħra li naqsu fil-kost tal-operat. Dan huma pakkett b'saħħithom l-ikbar pakkett b'saħħtu ta' miżuri ekonomiċi sabiex naraw li nkomplu ngħinu n-negozji tagħna u niksbu dik il-fiduċja nerġgħu ninvestu ġewwa pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.